tħabbar li sa t-tizdit il-paga minima. Dan wara li nslaħa bejn l-imsiħ soċiali soċjali kolla li jiltaqaw madwar il-mejda tal-Kunsil Malti l-Izvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCISD. Kien il-Prem-Ministru li permetz ta' Twitter komunika din laħbar. Għal li u għagburi ħafna b'din il-kizba li issa se jkun iktar dettalji dwara. Dan huwa l-ewwel dwar żieda fil-paga minima bejn l-imsieba soċjali kollha sa mill-1989 meta ġie stabilit il mekkanizmu tal-kola li jinkludi mhux biss fil-paga minima iżda wkoll sjedit oħra u mekkaniżmu ta' kif il-paga minima se tkun riveduta fis snin li ġejjin. Fil-fatt l-aħħar darba li l-paga minima żdiedet iktar mill-kola kien 27 sena ilu il preministru ministru deskriva dan pala il-ftajim nazjonali u għal li ju suċes storiku iħor. Fistqarijat tal gvern intqan li dinjaħol ħolma oħra li s-sir realta fl-istess Malta li reġistrat serplast ta' ektar minn 100 miljon euro u li laħqet il-rata tan-pjegi li kalla til fl-2020. Malta li rat t fil-faqar bin-nofs u fejn inqata darba għal dejjem il-heavy fuel oil. Il-roadmap li għazdu il-familji u il-negozji għedtir nesġi għal il-Prem-Ministru. Il-Prem-Ministru ringrazja l-reprezentanti tal-ħaddima u l-minaħaddim u t tal-MCISD l-negozja ma l-Gvern kifu kol l-Deputat Prim ministru li mesġa mi dawn dawni negozjati ma l-reprezentanti miz -zawċnaħad. l ta' għal-ftajim se jsir nar il ġima li ġej. Bil-Gvern jistiden l-oppozizjoni għal dan il ftajim wara li n-nota li l-oppozizjoni diġa għalet li s-tkuna taqbel ma kull ftejim li jintlaħa.